Fl-ewwel sena ta' din il-leġislatura, il-Parlament diġà approva 34 liġi ġdida u qabel il-Parlament jaġġorna l-btajjel tas-Sajf il-ġimgħa d-dieħla dawn mistennija jibqgħu jiżdiedu. Iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Abbozzi tal-Liġijiet Stefan illi mexxa laqgħat li ma qataw xejn u ħadu sija twal minħabba l-ammont kbir ta' liġijiet illi rridu jkunu skrutinizzati, tkellem dwar dan ma' One News. Kienet sena li fiha tresqu diversi liġijiet importanti, liġijiet illi fihom kien hemm dibattiti f'ċertu sitwazzjonijiet la ħafna b'mod partikolari fejn u evidenti li hemm pożizzjonijiet drastikament kontrari fil-Parlament bħalma kien hemm f'dak li għandu x'jaqsam dwar il-liġi dwar il-vjolenza domestika, fejn kellek l-oppożizzjoni li spiċċat ivvotat kontra din il-liġi, fejn kellek diskussjoni wkoll li kien hemm pożizzjonijiet kontrastanti f'dak li għandu x'jaqsam dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF. Saħansitra kien hemm mumenti fejn il-Parlament kellu żewġ kumitati janalizzaw il-liġijiet b'dak estis jitmexxa minn Glenn Bedingfield. Ta' min jgħid li fil-kumitat issir diskussjoni fejn il-liġi tingħata l-aħħar ritokki u jsir l-aħħar xogħol qabel dan isir att tal-Parlament. Il-Komitat tal-Konsiderazzjoni tal-Abbozzi fih issir id-diskussjoni meta ngħidu li l-liġi ħatgħaddi għall-istadju ta' kumitat. Fejn hemmhekk ikun hemm id-diskussjoni dwar id-dettall ta' dik il-liġi fejn inħarsu bir-reqqa lejn l-abbozz ta' liġi li jkun ġie ppreżentat lill-Parlament fejn hemmhekk isiru emendi jew inkella jsiru diskussjonijiet biex naraw illi dak illi qegħdin nifhmu li għandha tajt il-liġi, dak li għandha tipproponi il-liġi ikun imniżżel bl-aktar mod ċar, bl-aktar mod li jinftiem għax wara kollox dak il-liġijiet iridu jiġu applikati. Mitlub jgħid li ma aktar liġi għal qalbu minn daw kollha li ddiskutew u għaddew, Żrinġu Azzopardi qal li din mhux mistoqsija faċli tweġibha. Fil-waqt li mhijiex mistoqsija faċli biex tweġibha li kien hemm diversi liġijiet ta' importanza massima illi qegħdin joħolqu bidliet importanti f'pajjiżna. Naħseb waħda mill-iktar bidliet radikali illi saru matul din is-sena kienet propju il-bidla illi permezz tagħha żgħażagħ ta' 16-il sena mhux biss ħajkollhom vuċi iżda se jkollhom iljed li jkunu parti mill-għażliet il-kbar ta' pajjiżna.